Il-każ skandalus tal-esproprjazzjoni tal-art tal-Fekruna jinsab taħt il-lenti tal-Pulizija minħabba l-mod li bih ingħatat l-art pubblika lil persuna 4 tim biss qabel l-elezzjoni tal-2013. Dan żvelatu it-torċa fejn spjegat kif il-Pulizija ilha ġimgħat sħaħ tinvestiga l-mod kif saret l-esproprjazzjoni u t-partit tal-art taħt ir-responsabbiltà tal-eks Ministru Nazzjonalista Jason Azzopardi. Fil-fatt, saħansitra r-rapport tal-Awditur Ġenerali tefa' dubji kbar dwar kif sar dan il-ftehim skandalus propju ftit qabel il-Partit Nazzjonalista niżel mill-Gvern bil-konsegwenza li l-pajjiż tilef mal-miljun euro. Fost l-affarijiet li qed jiġu investigati mill-Pulizija hemm konnessjonijiet relatati mat-trasferiment tal-art u saħansitra allegat traċċi ta' flus li setgħu għaddew. Jason Azzopardi li dakinhar kien il-Ministru responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet mistenni jkun parti mill-investigazzjoni kriminali. Bħalissa il-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi ukoll qed jistħarreġ il-mod kif sar dan it-trasferiment tal-art. Fil-fatt, fl-aħħar jiem xedt taħt ġurament is-sit Raymond Vella li għal ħafna drabi wieġeb ma jafx u der skomdu ħafna għad-domandi li sarulu. Fim minnhom meta mistoqsi għamilx l-accounts tal-kumpanija Fekruna Limited kellu anke jintervjeni l-avukat tiegħu sabiex ma jinkriminax lilu nnifsu. Sorry, Mr. Chairman, naħseb li d-domanda tista' tinkriminaħ. Trivjalment ma tinkriminaħ. Id-domanda hija it's very harmless id-domanda għax daħħalhom u daħħalhomx ma nafx, però tista' tinkriminaħ b'xi mod jew ieħor. Id-domanda Tinkriminaħ għax. x'hemm penali. Kollegi. F'każ li ma ressaqx l-account. Jiena nifhem. Din id-dekjarazzjoni komplet tiġbed l-attenzjoni tal-Pulizija fil-waqt li għal dan kollu spikka skiet li jtarrax min-naħa ta' Jason Azzopardi.